Il pace ma'akom. Dan il-rosario għan uffruħ skont l-intenzjonijiet kollha tal-Madonna. Għal bżonnijiet tangeli u biex l-abort ma jidħolx f'pajjiżna. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, Amen. Alla tana, smat tal tana, ħlesejna u iqaf magħna. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu żgħu dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, orina l-inti jomna, għalik jismat talb tana. Ġesu li twilet għalina, rrit ikun bnidem bħanna. O Ġesu tijaj, jaħfrinna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern. Urġenna l-erwih kolla, specialment dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tijaj. Naħsbu fl-ewwel misteru tad-dawl, meta sidna Ġesu Kristu tamet minn Ġwanni fi xmara Ġordan. Ġesu ġi fi xmara Ġordan biex jitammet minn Ġwanni. Li marriċi għandu u qallu. Jien jeħtiex li nitammet minnek u inti ġej għandi. U jġeb Ġesu. Ħanamel jien issa għax hekk jixraq li aħna nagħmlu kull ma hu sewwa. Malli tammet Ġesu tela marajr mill-ilma. U wara infetħu smewwied. Ra l-Ispirtu Santu ġej fuqu bħal ħamima. U leħen mis-sema nstema jgħid, dan hu ibni l-maħbub li bih nitgħaxxaq. Ejja Spirtu Qaddis ejja permezz tal-interġezzjoni qawwija tal-qalb Immakulata ta' Marija l-Arusa l-Maħbub. Ave Marija, Ave. Missierna li jinti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int fis-semgħida fl-art. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla it-tlaqalina mtimbi, issa u fis-sija tal-mawta. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla it-tlaqalina mtimbi, issa u fis-sija tal-mawta. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla it-tlaqalina mtimbi, issa u fis-sija tal-mawta. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla it-tlaqalina mtimbi, issa u fis-sija tal-mawta. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla it-tlaqalina mtimbi, issa u fis-sija tal-mawta. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla it-tlaqalina mtimbi, issa u fis-sija tal-mawta. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla it-tlaqalina mtimbi, issa u fis-sija tal-mawta. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla it-tlaqalina mtimbi, issa u fis-sija tal-mawta. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla it-tlaqalina mtimbi, issa u fis-sija tal-mawta. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla it-tlaqalina, issa u fis-sija tal-mawta. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen.
Maria Santissima, Urina Lintiomna, Alikis Mataltana, Jesu Twile Tarina, Ritikun, Eventi Ekpanna, O Jesu Tie, Afrinad Novitna, Parisna Minnart Al-Infern, Hulgenna Lerubeh Kolla, Special Mendau Kliandom Zon Tarnina Tie. Nasbu Fittini Misterju Taddaw, Meta Sidna Jesu Kristu Biddel Lilma Fimbit Fittic Takana, Uwek Wera Liukin Libentalla. Allilom Jesu, imlew il-ġarar brilma, umlewom saċfar. Allilom Jesu, hudu issa minnu unewluh lil-kab tal-mejda. Wara li dak daq lilma mibdul fimbit, ma kienx jaf minn fejn ġie, għad li l-qaddija kienu jafu. Allilom li kulħadd tiservi l-imbit it-tajjeb fil-bidu, u mhux fl-aħħar, dan kien l-ewwel miraklu ta' Ġesu li bih wera s-sebħ tiegħu. Eja Spiritu Qaddis, eja permezz tal-interċessjoni qawwija tal-qalb immakulata ta' Marija, l-arusa maħbuba tiegħek. Ave, ave, ave Marija, ave, ave, ave Marija. Smewit, titqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittint kif is-sema jigda fl-art. Sli Marijk Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Berk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sli Marijk Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Berk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sli Marijk Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Berk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sli Marijk Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Berk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sli Marijk Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Berk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sli Marijk Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Berk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sli Marijk Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Berk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sli Marijk Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Berk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sli Marijk Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Berk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sli Marijk Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Berk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Spiritu Santu kif kien minbidu jistawwi u Marija Santisma, Orina l-inti omna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tukun bnidem bħanna. O Ġesu tiegħi, għafrinna d-nubitna, ħarisna minn-nar tal-infern, ħolġenna l-erwek kollha, xan minn dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Fit-tielet misterju tad-dawl naħsbu f'meta sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna tal-la u sejjaħ għall-indiema. Wara li qabdu l-Ġwanni, Ġesu ġi fil-Galilija, ix-xandar il-bċara talla. U jgħid, intemm iż-żmien u waslet is-saltna talla. Indmu u emnu fil-bċara t-tajba. Wara xi żmien Ġesu reġa daħal f'Kafarnajum. U nstema li kien id-dar. Hemm inġemgħu ħafna nies,
b'mod li ma kienx baqa' wisa lanqas barra l-bib. Ġesu beda jxandrilhom it-talim. Ejja Spiritu Qaddis, ejja permezz tal-interċessjoni qawwija tal-qalb immakulata ta' Marija l-Arusa l-Maħbuba tiegħek. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Missirna li inti fismewit, li jitqaddas ismih, tiġi saltnatek, li tkun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isa Marija, Om Alla, itla palina mit-il-rin, issa Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria al Messiru lill-Ben U lill-Spiritu Santu Kif kien mill-bidu issa u dejjem U jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Naħsbu fir-raba' misteru tad-daw. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nobietna, ħarisna min-nar tal-infern. Fulġenna l-erwih kolla, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fir-raba misteru tad-dawl, meta sidna Ġesu Kristu tbiddel wara l-glorja tiegħu li tliet apostli fuq il-Muntanja Tabor. Ġesu ħamija u l-Pietru u l-Ġagbu u l-Ġwanni, tellaħħom fuq l-olja u tbiddel quddiemhom. Wiċċu sar jiddi bħax-xemx u l-biesu sar bojot bħas-silġ. Deru wkoll Mosè u Elija jitkellmu ma' Ġesu. Pietru qabad u qal lil Ġesu, Mgħallem, kemm hu sew li jaħnaw? Imma sħaba ttithom u minnha ħareġ leħen jgħid dan hu ibni l-Maħbub lilu isimgħu. Ejja Spiritu Qaddis, ejja permezz tal-interċessjoni qawwija tal-qalb immakulata ta' Marija l-Arusa Maħbuba tiegħek. Ave, Ave, Ave Maria, Ave. Missirna li inti fismewit u jitqaddis ismek. Tiġi saltnadi u jkun dak li tritint kif is-sema jekk daflar.
Islim alik Maria, bil grazja ent memlija u l-mulej mija, un bil kint fost in-nisa, un birek il-frod ta' ġuftijak ġisu. Islim alik Maria, bil grazja ent memlija u l-mulej mija, un bil kint fost in-nisa, un birek il-frod ta' ġuftijak ġisu. Islim alik Maria, bil grazja ent memlija u l-mulej mija, un bil kint fost in-nisa, un birek il-frod tal-ġuftijak ġesu. Islim alik Maria, bil grazja ent memlija u l-mulej mija, un bil kint fost in-nisa, un birek il-frod tal-ġuftijak ġesu. Islim alik Maria, bil grazja ent memlija u l-mulej mija, un bil kint fost in-nisa, un birek il-frod tal-ġuftijak ġesu. Islim alik Maria, bil grazja ent memlija u l-mulej mija, un bil kint fost in-nisa, un birek il-frod tal-ġuftijak ġesu. Islim alik Maria, bil grazja ent memlija u l-mulej mija, un bil kint fost in-nisa, un birek il-frod tal-ġuftijak ġesu. Islim alik Maria, bil grazja ent memlija u l-mulej mija, un bil kint fost in-nisa, un birek il-frod tal-ġuftijak ġesu. Islim alik Maria, bil grazja ent memlija u l-mulej mija, un bil kint fost in-nisa, un birek il-frod tal-ġuftijak ġesu. Islim alik Maria, bil grazja ent memlija u l-mulej mija, un bil kint fost in-nisa, un birek il-frod tal-ġuftijak ġesu. Gloria lill-Missieru il-Liben u l-Spiritu Santu, kif kim il-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem, amen.
Maria Santissima, Rina Lintiomna, Aliki Svataltana, Gesù Litvilet Alina, Riticum Briden Panna. O Gesù Tie, Afrinad Nubitna, Harisna Minnart Al-Infern, Hujjena Lermich Kolla, specialment dawk l-aktarando bżonta ħnina tiek. Fil-ħames misterju naħsbu f-meta sidna Gesù Kristu waqqa fl-Eukaristija bħala t-tifkira tal-ejt. Waqt li kienu qegħdin jieklu, qabad Gesù il-ħobż. Birku, kisru, tal id-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu kulu, dan huwa ġismi. Imbagħad qabad il-kalċi, bl-imbit, ratt il-ħajr, tajulhom u qal. Ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa demmi tal-għaqda. Li jixxerre tal-ħafna u għall-maħfra tad-nubit, għamlu dam b'tifkira tiegħi. Ejja Spiritu Qaddis, ejja permezz tal-interġessjoni qawwija tal-Qalb Immakulata ta' Marija, l-Arusa l-Maħbuba tiegħek. Ave, Ave, Ave Marija, Ave, Ave, Ave Marija. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek. Tiġi saltnatek u jkun li tridint kif fis-sema ekda fl-art. Islim għalik Marija, bi grazzja int mimlija u l-mulej miegħek u mbirk inti fost in-nisa mbirk il-frott ta' ġuftijek Ġesù. Isni malik Marija, bi grazzja int mimlija, u l-mulej miegħek, u mbirk inti fost in-nisa, mbirk il-frott ta' ġuftijek Ġesù. Isni malik Marija, bi grazzja int mimlija, u l-mulej miegħek, u mbirk inti fost in-nisa, mbirk il-frott ta' ġuftijek Ġesù. Isni malik Marija, bi grazzja int mimlija, u l-mulej miegħek, u mbirk inti fost in-nisa, u mbirk il-frott ta' ġuftijek Ġesù. Isni malik Marija, bi grazzja int mimlija, u l-mulej miegħek, u mbirk inti fost in-nisa, u mbirk il-frott ta' ġuftijek Ġesù. Isni malik Marija, bi grazzja int mimlija, u l-mulej miegħek, u mbirk inti fost in-nisa, u mbirk il-frott ta' ġuftijek Ġesù. Isni malik Marija, bi grazzja int mimlija, u l-mulej miegħek, u mbirk inti fost in-nisa, u mbirk il-frott ta' ġuftijek Ġesù. Isni malik Marija, bi grazzja int mimlija, u l-mulej miegħek, u mbirk inti fost in-nisa, u mbirk il-frott ta' ġuftijek Ġesù. Isni malik Marija, bi grazzja int mimlija, u l-mulej miegħek, u mbirk inti fost in-nisa, u mbirk il-frott ta' ġuftijek Ġesù. Isni malik Marija, bi grazzja int mimlija, u l-mulej miegħek, u mbirk inti fost in-nisa, u mbirk il-frott ta' ġuftijek Ġesù. Gloria lill-Missieru lill-Eben u lill-Spiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jiqbal dejjem ta' dejjem, Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Eia ergo, advocata nostra,
misericordias oculos, ad nos converte. Et Jesus, benedictus fructus ventris tui, nobis post hoc exilium, ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Nitolbu al bisognita, Papa, messina l'inti vismet Slim Malik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulej miak, imbirka inti fost il-nisa, umbirek il-frotta ġuftijak ġesu. Gloria l-Messir, l-Leben u l-Spiritu Santo. Tleta Ave Marija ta' discernement mil-Knisja. Slim Malik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miak, imbirka inti fost il-nisa, umbirek il-frotta ġuftijak ġesu. Slim Malik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miak, imbirka inti fost il-nisa, umbirek il-frotta ġuftijak ġesu. Slim Malik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miak, imbirka inti fost il-nisa, umbirek il-frotta ġuftijak ġesu. Nitolbu għall-erwih tal-purgatorju, għatijom għamulej il-mistriħ ta' dejjem. Jistriħu fislim. Għatijom għamulej il-mistriħ ta' dejjem. Jistriħu fislim. Għatijom għamulej il-mistriħ ta' dejjem. Jistriħu fislim. Vejġ nipolisma għabel it-twali. Isli Malik Marija, bi grazzja jint mimlija u l-mulej miak. Umberkint fost il-nisa, umbirak il-frott ta' ġuftijak ġesu. Vejġni polisma fit-twalik. Isli Malik Marija, bil-grazzja jint mimlija u l-mulej miak. Umberkint fost il-nisa, umbirak il-frott ta' ġuftijak ġesu. Vejġni polisma wara t-twalik. Isli Malik Marija, bil-grazzja jint mimlija u l-mulej miak. Umberkint fost il-nisa, umbirak il-frott ta' ġuftijak ġesu. Gloria lill-Missier u l-Liben u l-Spiritu Santo. Gloria lill-Missier u l-Liben u l-Spiritu Santo. Gloria lill-Missier u l-Liben u l-Spiritu Santo. Mulej nina. Kristu nina. Mulej nina. Kristus mana. Kristu l-attartana. Missier eternalla. Iben alla vdejt id-dinja. Spiritu addis alla. Trinita addisa alla wieħed. Imqazza Marija, imqazza Ummalla, imqazza xebba ta' xbibi, om ta' Kristu, om il-Knisja, om ta' grazzja talla, om l-izzet safja, om l-izzet nadifa, om muxebba, om blateba, om l-tisħuq l-imħabba, om tal-ħaġib, om tal-parir il-tajib, Om ta' min ħalaqna, om ta' min salvana, xebba kollokaqal, xebba li tisħuq kull qima, xebba li tisħuq kull fuħrija, xebba kollok seta, xebba kollok nina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera ta' qdusija, tron tal-erf, bidu tal-fertana,
amara tal-Ispitu Santu, amara ta' kull grazia, amara ta' kull tiba, guarda mistika, torri ta' David, torri ta' lavorju, dar ta' deb, arka ta' rabta ġdida, bib ta' sema, kewba ta' filodu, saħħa tal-morda, kien tal-mitimbi, faraċ tal-imnikti, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-veġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnista minha l-ewwel tebgħa, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rużarju Mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-tabernakli kollha tad-dinja, Sinjura ta' Borċ in-Nadur, sultana tal-paċi, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Nitolbu Alla, inti li rid li ma tħabbira tal-anġlu, li bentijek isir nini, fil-ġuf tal-veġni mqazza Marija. Għatina nitolbu klinna, nistarru għamalla, u li nkunu mejjuna mit-tar taħħa, l-istess Kristu sina għamil. San Mikil Arkanġlu, itħolalina fit-taqbina, kun inti l-għanjuna tagħna kontra l-ħażin u t-nassis tax-xitan. Iraznu għalla nitolbuk bil-ħerqa, u inti l-aqwa fost it-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħha fil-qiegħ tal-infern lix-xitan, u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġarrew fid-dinja għat-telfin tal-irwi. Amen. Bisem tal-Missier tal-Ibn Spirtu Sant.